Jina Samuel, nħolilek Michela b'Marti. Unwedek li nżomruhi fidir lejk, fir-risq it-tajjeb u l-ħażin, fil-martu fis-saħħa u l-inħobbok u l-inrispettak tul ħajti kollha. Jina Michela, nħolilek Samuel b'żewġi, unwedek li nżomruhi fidila lejk, fir-risq it-tajjeb u l-ħażin, fil-martu fis-saħħa u l-inħobbok u l-inrispettak tul ħajti kollha. Michela. U dan iċ-ċurket bħala sinjal ta' mħabti u ta' fedeltà tiegħi lek. L-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispirtu Sant. Samuel, u dan iċ-ċurket bħala sinjal ta' mħabti u tal-fedeltà tiegħi lek. L-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Sant.